L-20 sena tal-Ikirix minn April fuq 1. Iċ-ċittadini Maltin huma fost l-aktar persuni fl-Unjoni Ewropea li jgħixu fit-tul, dan ħareġ minn ċifri tal-Eurostat, l-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea. Skont il-Eurostat fl-2022 il-medja ta' età li jgħixu iċ-ċittadini Maltin kienet ta' aktar minn 82 sena. Din ir-rata tisboq dik tal-medja tal-pajjiżi imsieħba fl-Unjoni Ewropea li ta' iżjed minn 80 sena. Minn dawn iċ-ċifri tal-Eurostat ħareġ ukoll in-nisa f'Malta jgħixu aktar mill-irġiel. Dan hekk kif ir-rata ta' nisa f'pajjiżna ta' aktar minn 84 sena, iżjed minn 4 snin fuq dik tal-irġiel. Minn dawn iċ-ċifri joħroġ ukoll kif ir-rati tal-etajiet tan-nisa u l-irġiel ta' pajjiżna huma aktar minn dawk irreġistrati fl-Unjoni Ewropea. Dawn iċ-ċifri tal-Eurostat juru kemm pajjiżna għandu kura tas-saħħa avvanzata u tal-ogħla kwalità.